Il-ħadd filgħodu f'ħalqor mill-Prim Ministru Robert Abela innota kif l-establishment u l-Partit Nazzjonalista rridu jużaw l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju biex iħottu dak li jagħmel Gvern Laburista. Dr. Abela stqar kif l-aħħar 11-il sena dawn għamlu numru ta' manuvri fid-der u minn taħt li iżda l-poplu wieġeb għalihom bil-kalma u bil-vot kull meta kien imsejjaħ. Dr. Abela semma il-kawża li se tkompli tinstemma tnejn li intenzjonata biex timmina r-rieda sovrana tal-poplu. Għamlulna kawża biex id-dritt li pajjiżna jitmexxa minnkom minn nies joħduh minn idejn il-kabinett u jixħtuh f'idejn min iridu huma. Aktar minn hekk aktar minn hekk hija kawża maħsuba biex tifriżana, biex minn għalihom tbeżżana, kawża li tgħeddet li tfittex personalment lill-membri tal-kabinett, lil sħabi u lili, u li tfal tagħna wkoll f'dan il-livell t'odju personali kapaċi jinżel l-establishment. Il-mexxej Laburista kontrasta dan l-aġir ma' dak li qiegħed jippreżenta l-Partit Laburista forma ta' manifesti elettorali li jikkomunikaw id-direzzjoni għal ġejjieni. Ġejna b'manifest tal-Parlament Ewropew, ġejna saħansitra b'manifest għal kull lokalità. Ħaddieħor għamel inkjesta maġisterjali il-manifest elettorali tiegħu. Imbagħad, meta induna li kulħadd beda jgħidlu li m'għandux manifest, kiteb essej malajr ta' 500 kelma. Essej out of point terġa' kitibha għax ħalla barra l-aktar setturi importanti għal pajjiżna. Fil-fatt, il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista jonqos milli jitratta temi pertinenti bħal huma l-kwistjoni tan-newtralità, il-paċi u l-immigrazzjoni u saħansitra ma trattawx it-tassazzjoni li wkoll hija fuq qudiemnet tal-Aġenda Ewropea. Il-Prim Ministru attribwixxa dawn in-nuqqasijiet fil-manifest tal-Partit Nazzjonalista għal politika li dan jinbotta, primarjament dik li jbaxxi rasu għal dak kollu li tajt l-Unjoni Ewropea u bekk ifalli milli ħares l-interessi tal-Maltin u l-Awċin. Quddiem dan kollu Dr. Abela staqsa lill-elettorat fejn irid jieħu lill-pajjiż fil-kuntest ta' establishment li jrid jirkeb fuq l-apatija biex jimmina s-saħħa li għandu l-poplu. Ħażin jekk naħsbu il-8 ta' Ġunju hija ġurnata bħall-oħrajn għax mhijiex. Bil-forzi kollha, bis-saħħa kollha tiegħu l-establishment. Irid illi t-8 ta' Ġunju ikun il-bidu ta' tmiem ta' dak li nozzu, jrid jaqsam minn nofs lit-tim Malta, irid li l-proġett Malta flimkien jintemm. U nistaqsi jiena, intom se tħalluhom jirkbu fuq l-apatija u jeħdulkom is-saħħa tagħkom minn idejkom?